Il-COVID-19 ħalla vittma oħra f'pajjiżna mara ta' 85 sena li kienet pożittiva l-virus. Dan ħareġ mill-aġġornament tal-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook fejn tħabbar li fl-aħħar 24 sija 94 persuna oħra riżultaw pożittiv biex bekk l-ammont totali ta' każi pożittivi mill-bidu tal-pandemija sal-lum tela l-35,286. Bil-mewta tal-mara, l-ammont ta' persuni li sfortunatament ilfu ħajjithom kawża tal-pandemija issa tela l-430. Dan fil-waqt li skont il-Ministeru 120 persuna oħra ma meqjusin bħala mfejqin. Madankollu jibqa' dubju ta' ħafna dwar kemm din iċ-ċifra irreali hekk kif il-Gvern ma għadux jobbliga lil min ikun pożittiv biex jagħmel swab test wara ġimagħtejn minn meta jkun instab pożittiv u allura fit tmiem il-kwarantina. Sa dan it-tant fl-aħħar sigħat żdiedu wkoll l-ammont ta' persuni li qed jingħataw il-kura fl-Isptar Mater Dei. Fil-fatt, filwaqt li dawn issa telgħu għal 38 baqgħu 4 l-persuni li jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. U fil-waqt li l-ammont ta' każi attivi f'pajjiżna niżel għal 696, l-età medja tal-persuni li riżultaw pożittiv fl-aħħar 24 siegħa hi ta' 38 sena.